Il-Pulizija mistennija tressa lill-eks assistent kummissarju Mario Tonna wara li kien involut f'inċident ta' traffiku waqt li allegatament kien xurban u għalhekk abbanduna wkoll il-post tal-inċident. Dan kien żvelat fil-ħarġa tal-ġimgħa tal-ġurnal Times of Malta. Skont sorsi l-inċident seħ l-4 filgħaxija f'Taslima meta Tonna allegatament kien involut f'inċident ta' traffiku li kien jinvolvi 3 jew 4 karozzi. Il-Pulizija eventwalment sabuh fir-residenza tiegħu u tieħed fassa tal-Pulizija fejn sarlu t-test tal-breathalyzer. Skont l-istess sorsi, Tonna falla minn dan it-test. Mario Tonna irriżenja mill-Korp tal-Pulizija wara li fil-bidu ta' din is-sena il-ġurnal In-Nazzjon żvela li s-sieħba tiegħu għamlet rapport dwar vjolenza domestika fejn kienet aggredita minnu. Il-Ministru tal-Intern Michael Farrugia kien iddefenda l-aġir ta' Mario Tonna u qal li dan kien qiegħed jaħdem sigħat twal. Il-kumment tal-Ministru Farrugia kien kiseb l-istmerrija ta' ħafna, iżda mhux tal-Ministru tal-Ugwaljanza Helena Dalli. Kellek xi konversazzjoni ma' l-Ministru Michael Farrugia biex forsi anke tgħidlu li inti tikkundanna dak it-tip ta' diskors li qal? Lejna Michael Farrugia mal-tqajtx miegħu. Ftaf inti l-Ministru Farrugia talab skuża għal dik id-dikjarazzjoni li kienet saret. F'Jannar ukoll in-Nazzjon kien żvela li l-eks assistent kummissarju għandu problema serja ta' xorb, xi ħaġa li kienet magħrufa mal-kollegi tiegħu.